f'dik il-lejla xitwija il-kwiekeb tat-tew taħt isħabet jistaħbew fil-prondon inħsat smajt ħoss minn wara l-frix il-maħt barajnej lejli mqajma maħħaġej fil-ħoġor tat-tieqa ikun xikun l-istaġun iċ-ċans tiegħi li nsib ftit kwiet nitbissem ġurnat oħra għaddiet fil-ħoġor tat-tieqa fejn nimtela f'qalbi nifhem kemm jien ix-xurtjata għax bdil-familja f'ħajti ġej f'data. Fil-ħoġor tat-tieqa f'dik il-lejla sajfija il-qamar debin jisboq kull ġmiel il-ħolqien imxejna ma' xtajta ġewwa marsa l-forn ktibna intu jien il-ħolma tagħna flimkien fil-ħoġor tat-tieqa ikun xikun l-istaġun iċ-ċans tiegħi li nsib ftit kwiet nitbissem ġurnat oħra għaddiet fil-ħoġor tat-tieqa fejn nimtela f'qalbi nifhem kemm jien ix-xurtjata għax bdil-familja f'ħajti ġej f'data wara l-malten il-bnat sissi huma s-serni tkun aktar fil-qrib jirritorna l-ferħ ġo qalbek u jitħaddan islim f'darek fil-ħoġor tat-tieqa ikun xikun l-istaġun iċ-ċans tiegħi li nsib ftit kwiet nitbissem ġurnat oħra għaddiet fil-ħoġor tat-tieqa fejn nimtela f'qalbi nifhem kemm jien ix-xurtjata għax bdil-familja f'ħajti ġej f'data. Lejla tajba, sinjuri, prost hemmhekk